kien baġġett straordinarju fi żmien straordinarju. Dawn kienu kliem il-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis waqt l-estimi finanzjarji ta' dan il-Ministeru għall-baġġett tas-sena d-dieħla. Spjegaw wkoll kif l-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni u Żvilupp Ekonomiku l-OECD antiċipat li l-ekonomija Maltija se tiġkien bi ftit aktar minn nofs ta' dik tal-bqija tal-pajjiżi fl-Ewropa. Il-Ministru Zammit Lewis semma r-riformi legali li saru u li se jibqa' jagħmel Gvern Laburista favur iktar effiċjenza fil-ġustizzja. Investiment fi strada stretta il-belt viċin il-qorti ta' 2.2 miljun. Qed naħsbu biex ikonna 4 ġodda u 25 uffiċċju ġdid. Intant, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rozjen Kutajjar tkellmet dwar il-passi lejn iktar ugwaljanza li pajjiżna se jagħmel fi żmien li ġej. Qalet kif qed ħares il-qudiem lejn il-fatt li Malta se tilqa' l-Europride 3 snin oħra. Żiedet tgħid li għaddejn xogħol sabiex tiġi irreveduta l-liġi tad-divorzju. U bekk koppji li jixtiequ jiddivorzjaw ma jibqgħux jistennew 4 snin. Ħankunu aħna illi mill-ġdid kważi fl-eluq tal-10 snin mill-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna illi nirrevedu din l-istess liġi. Min-naħa tiegħu id-Deputat Laburista Manuel Malija fakkar l-importanza li ma jiġix maġġel il-proċess tal-ġudizzju. Dan wara pressjoni mill-Oppożizzjoni li kritikaw il-ħin ta' stennija biex jinstemaw każijiet ċivili. Irridu nfakru li l-ġudikant ix-xogħol tiegħu mhux biss li jisma' oralment il-kawżi, imma wkoll li jikteb is-sentenzi.